Id-Dipartiment tal-Ġustizzja fl-Istati Uniti xeħed dawl fuq informazzjoni ġdida dwar is-serqa permezz ta' attakk virtwali fuq is-sistemi tal-Bank of Valletta fi frar ta' sentejn ilu. F'din is-serqa ostmat nsterqu madwar $14.7 miljun Amerikan mill-Bank Malti. Stqarrija mid-Dipartiment tal-Ġustizzja tispjega li fil-fatt Ramon Abbas magħruf l-aktar għal profil vanittuż tiegħu fuq Instagram u li kien arrestat fl-Emirati Arab Magħquda f'Ġunju li għadda ħadem ma' hackers militari mill-Korea ta' fuq sabiex jaħsel il-flus li ġew misruqa mill-BOV. It-tlet hackers John Chang-hyok, Kim Il u Park Jin-hyok qed ikunu akkużati li pparteċipaw f'kumplott kriminali dinji sabiex jisirqu aktar minn $1.3 biljun fi flus u cryptocurrency minn istituzzjonijiet finanzjarji u kumpaniji. Dan bilan aħħari li jħolqu jiżviluppaw pjattaforma tal-blockchain. Skont l-istqarrija tad-Dipartiment tal-Ġustizzja, it-tlet hackers huma membri tal-Aġenzija Militari Reconnaissance General Bureau. F'Lulju li għadda l-avukat ta' Abbas, Gal Pissetski, sostna li l-klient tiegħu ma kienx ħati tal-akkużi miġuba kontrih u ddeskrivih bħala intraprenditur li għamel dħul leġittimu mill-proprjetà u l-promozzjoni ta' reklami fuq il-profil tiegħu ta' Instagram. Affaċċjati b'din l-informazzjoni ġdida, il-kelliema ta' Abbas naqsu milli jagħtu kumment.